church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emi, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek missier. Saħħaħ fina l-ispirtu tal-uliet adottivi tiegħek biex jisħoqilna niksbu l-wirt li jintwetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekiel. F'dak iż-żmien, il-mulej għajjat f'udnejja bleħen qawwi u qal: Ersqu intom li se tikkastigaw il-belt, kull wieħed minnkom bl-armi qerrieda fuqu. U wara jersqu sitt irġiel min-naħa tal-bib ta' fuq li jħares lejn it-tramuntana. Kull wieħed minnhom bl-armi f'idu biex ifarrak. F'nofshom kien hemm raġel ieħor liebes l-għażel u kellu fuq ġenbu il-meħtieġ għall-kidba. Dawn l-irġiel marru u qagħdu ħdejn l-artal tal-bronż. Il-glorja ta' Alla ta' Iżrael intrefet il fuq mill-kerubini għax kienet fuqhom u marret fid-daħla tat-tempju. Imbagħad il-mulej sejjaħ lir-raġel liebes l-għażel li kellu il-meħtieġ għall-kidba fuq ġenbu u qallu: Għaddi minn nofs il-belt, minn nofs Ġerusalemm, u għamel il-marka tat-taw fuq ġbien dawk li ssibhom jitniedu u jitbikkew minħabba l-qżiżiżiet kollha li jsiru fiha. U lill-oħrajn smajthom jgħidilhom: Għaddu minn warajh minn nofs il-belt u sawtu, tħossuha l-ħadd u taħfruha lil ħadd. Xjuħ, żgħażagħ, xebbiet, tfal, nisa, oqtluhom sal-aħħar wieħed. Imma tersqu lejn ħadd minn dawk li għandhom il-marka fuq ġbinhom. Ibdew mis-santwarju tiegħi. U qalilhom:
Ipprofanaw it-tempju, imlew il-btieħi tiegħi bil-maqtulin. Ħorġu. U huma ħarġu u bdew joqtlu fil-belt. Imbagħad il-glorja tal-mulej telqet mid-daħla tat-tempju u qadet fuq il-kerubini. U l-kerubini fetħu ġwenħajhom, ħarġu u ntrefaw mill-art quddiem għajnejja, bir-roti ma' ġenbhom. Imbagħad waqfu ħdejn it-tempju tal-mulej fid-daħla tal-bieb li jagħti għall-vant, bil-glorja ta' Alla ta' Iżrael fuqhom, min-naħa ta' fuq. Dawn kienu l-istess ħlejjaq ħajjin li kont rajt taħt Alla ta' Iżrael ħdejn ix-xmara Kebar. U għaraft li kienu kerubini. Kull waħda mill-ħlejqa ħajjin kellha 4 uċuħ u 4 ġwienaħ, b'sura ta' id ta' bniedem taħt ġwienħajhom. U minn suret wiċċhom kienu l-istess uċuħ li kont rajt ħdejn ix-xmara Kebar. Kull wieħed minnhom kienet mixja il-qudiem. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Ola mismewwiet u sebħ il-mulej flimkien, ola mismewwiet u sebħ il-mulej. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Flimkien, ola mismewwiet u sebħ il-mulej. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun infaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha il-mulej, ola mismewwiet u sebħu. Flimkien, ola mismewwiet u sebħ il-mulej. Minu bħal-mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u iħares l-isfel lejn is-smewwiet u lejn l-art. Flimkien, ola mismewwiet u sebħ il-mulej. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom. Jak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk ħuk jaqa' f'xi dnub, mur sibu waħdu u idbu. Jekk jisma' minnek, tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' mur u ħum jekk wieħed jew tnejn oħra, biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', murajt lill-Knisja. U jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan u pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missieri li hu fis-smewwiet jagħtihilhom. Għax fejn tnejn jew tlieta ikunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Wieħed mill-elementi importanti fir-relazzjonijiet tagħna hija l-komunikazzjoni. Għaliex il-komunikazzjoni tgħinna nikbru, nsiru nafu aħjar lilna infusna, kif ukoll
permezz tal-komunikazzjoni u d-dialogu siru kapaċi niċċaraw l-affarijiet ta' bejnietna. Fil-Vanġelu li għadna kif smajna llum, Ġesu jkellimna kif għandha tkun il-komunikazzjoni bejnietna. Fil-fatt, dan il-Vanġelu jurina kif għandna nikbru b'mod uman, kif permezz ta' dialogu jiena nsir naf aħjar li l-nifsi u x-xewqat tal-oħrajn. Però fuq kollox dan il-Vanġelu jitqis bħala bażi, bħala wieħed mit-tradizzjonijiet tal-Knisja msejħa il-korrezzjo fraterna, illi hija prattika fil-Knisja illi tintuża biex meta jiena nkun naf illi xi ħadd għandu bżonn illi niċċaraw l-affarijiet, jiena nkun nista' nkellem lil persuna l-oħra b'mod miftuħ, b'mod sinċir. Hekk Ġesu jkellimna kif għandha ssir ukoll din il-konverzazzjoni sinċira. Issir bl-ewwel nett fi spiritu ta' talb li jiena naraf illi dak li se ngħidu f'isem il-missier illi jħobb lil dik il-persuna l-oħra u li jħobb lili l-koll. U meta jiena nkellem il-persuna ma nikkoreġix b'superjorità jew biex infittex ir-raġuni, imma naraf illi permezz ta' dan id-dialogu jiena se nsir naf il-verità flimkien mal-oħrajn kif ukoll se tkun ta' ġid għall-persuna l-oħra. U għalhekk tajjeb illi ma nsemmix biss fejn persuna trid tirranġa, imma insemmi kwalitajiet pożittivi tal-persuna biex imbagħad minn hemmhekk nasal fejn nixtieq illi nkellem dik il-persuna. Hekk u għalhekk il-konverzazzjoni tinbena fi spiritu sabiħ illi nfittxu flimkien il-verità. Il-konverzazzjoni ma ssirx biss fuq livell relazzjonali, kulħadd fl-istat tal-ħajja tiegħu, manki permezz ta' konverzazzjonijiet mod kollettiv fil-komunitajiet tagħna fejn aħna ninġabru flimkien bħala Knisja. Hekk dan it-talb, dan ispirtu ta' talb li jinżamm f'dawn il-konverzazzjonijiet, hekk insibuhom fi gruppi ta' talb, fi gruppi oħrajn li aħna ninvolvu ruħna fihom b'impenn spiritwali u komunitarju. U permezz tagħhom dawn il-konverzazzjonijiet, dawn il-gruppi jgħinuna nkunu miftuħin għaliex kif naqraw sabiħ illi aħna nkunu miġburin flimkien u Ġesu ikun f'nofsna. U għalhekk dan jgħinna nikbru b'mod kollettiv ukoll. Narfu li flimkien qegħdin infittxu xi ħaġa ġdida fejn l-Ispirtu ta' Alla qed iġeddidna biex narfu f'azzjoni konkreta li nixtiequ li nimpenjaw fiha f'isem il-gruppi ta' talb li aħna involuti fihom. Illi naraw aħna kif nistgħu ninvolvu ruħna b'mod soċjali wkoll. Illi naraw kif aħna wkoll inkunu ġusti fis-soċjetajiet tagħna. Ejjew aħna mela narfu l-impenji tagħna biex fuq kollox il-konverzazzjonijiet tagħna jgħinuna narfu r-rieda ta' Alla lina. Illi aħna lkoll permezz ta' dialogu aħna nsibu rimedju għal ġrieħi tagħna, ikun ukoll mument ta' spiritu ta' umiltà kif ukoll ta' rikonċiljazzjoni fejn aħna nfittxu il-ġid tal-persuna, kif ukoll naraw kif il-mulej qed jibnina flimkien bħala komunità waħda fi Kristu. Alla fit-tieba kbira tiegħu jistedinna nissieħbu miegħu biex inreġġaw lura lil min jitbiet minnu. Nitolbuh ikun magħna bil-grazzja tiegħu billi ngħidu ieqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Ieqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek.
Għar-rajja tal-Knisja sabiex bil-kelma u bl-eżempju iwasslu lil dawk li huma fil-qrib u fil-bot il-leħen tal-mulej li jsejjaħ għall-indiema nitolbu. Jieqaf mulej bil-grazzja tiegħek. Għal min nidem mill-ħażen li jagħmel sabiex jiġi milquh lura fis-soċjetà bħala bniedem ġdid nitolbu. Jieqaf mulej bil-grazzja tiegħek. Għal miż-żewġin sabiex il-korrezzjoni reċiproka tgħinhom jikbru fil-għaqda u fil-fedeltà tagħhom lejn xulxin nitolbu. Jieqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Għalina biex bħalma ġejna maħfura mill-imħabba tal-missier naħfru b'ġenerożità lil ħutna nitolbu. Jieqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. U Alla li tisma' it-talb ta' kull min isejjaħlek. Il-qattalb li qegħdin nagħmlulek fiduċjużi fl-imħabba u l-ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bislim mulej lejn il-Knisja tiegħek u ilqa l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontent fil-ħnina tiegħek li tajta l-grazzja li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajr, għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissiebu mal-qtajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u ntennulek Qaddis. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh jibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam
tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' rat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Naħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmen ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li għexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma nafru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Għandna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi il-Knisja li tilqa. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom u fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Tiru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Alla tagħna smat tal-btana eħlesenna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik smat tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlesna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu għamen bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Tliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nasbu fit-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naffru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbid, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbid, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna. Għalik isma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nasbu fit-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dobietna, palma nafru l-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna. Għalik isma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, aħlisna minn nar tal-infern, u ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nasbu fir-raba misteru minn tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li tritint kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dobietna, palma nafru l-menu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nasbu fil-ħames misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkurunata minn it-Trinità qaddisa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la daħħannix fit-tiġrib. Iżaħlisna minn kull denja. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Tliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna. Għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Kliem għalik, Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Kliem għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna trufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Kont l-intenzjoni tal-Papa missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denni. Amen. Tliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għattijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Etern Alla, ħen għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħen għalina, Spiritu Qaddis Alla, ħen għalina, Trinita Qaddisa Alla wieħed, ħen għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja tal-Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om l-iżjed safja, itlob għalina, Om l-iżjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-murda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, paraġġ tal-migranti, itlob għalina, paraġġ tal-imniktin,
Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familji, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisa Omm Alla, biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek, mulej Alla, nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Raznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddeji u għarus tal-Verġni Marija. Li l-ek fdalek l-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina l-koll, u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għattina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebkitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-issem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-issem ta' Ġesu
Mbirka l-qalb imqazza tiegħu. Mbirek id-dem għażiż tiegħu. Mbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar. Mbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Mbirka l-kbira Malla Marija Santissima. Mbirka l-imqazza Makulata Konċizzjoni tagħha. Mbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Mbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Mbirek San Ġusepp Parus kastismu tagħha. Mbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.